Is-servizz ta' screening tal-oftalmoloġija għall-anzjani GSTs fiċ-ċentri komunitarji tal-anzjanità attiva madwar Malta u Għawdex. Dan wara li dan is-servizz intis biex jaqbad il-problemi tal-għajnejn fil-bidu tagħhom kienet jiġi moti fid-djar residenzjali minn fejn diġà saru 800 sessjoni. Is-servizz ta' screening diġà beda fiċ-ċentru tal-anzjanità attiva fis-Siġiewi b'55 membru din jipparteċipaw f'aspetti varji kif jispjega il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele. ħajsiru testijiet tal-pressjoni tal-għajn, tal-vista tal-għajnejn kif ukoll nieħdu ritratti tar-retina biex ikollna programm ta' prevenzjoni għal mart tal-għajnejn u bekk inkun nistgħu nilħqu il-problemi minn kmieni u allura jistgħu jiġu indirizzati mingħajr qabel ma jkun hemm ħsara li ssir. Il-kunċett tal-kura preventiva semma wkoll mis-Segretarju Parlamentari Politikament Responsabbli Melkin Pola Ġusgalja. U hawnhekk nirringrazzja mill-qalb lill-ħaddiema kollha anke lin-nurses li jkun qegħdin jieħdu ħsieb jagħmlu dan is-servizz lill-anzjanità attiva u kura fil-komunità għaliex dan is-servizz huwa importanti ferm għax taqbad l-anzjani taqbad il-problema fl-anzjani fil-bidu tagħha. U allura ma tħallix li l-problema tkompli teskala u l-kunċett ta' prevenzjoni fl-aħħar mill-aħħar. Min interessat jikseb aktar informazzjoni fuq dan is-servizz jew servizzi oħra offruti mill-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità għandu jagħmel kuntatt maċ-ċentru Servizz Anzjan fuq 22 78 89 00.